Impjegat ta' Transport Malta akkużat li ffastidja kollega tiegħu u li allegatament għeddet li jarmija mill-irdum ta' ħaddingli li kien ftaħar li kien il-kuġin tal-Ministru. F'seduta quddiem il-Maġistrat Estrid Mejgrima jingħad li l-mara soffriet 4 xhur ta' intimidazzjoni minn Clifford Mikallef ta' 49 sena. Waqt li xedet fil-qorti l-allegata vittma qalet li Mikallef prova jikseb aċċess mhux awtorizzat tal-kompjuter tal-post tax-xogħol tagħha, batilha l-fjuri mingħajr ma jixtaqet u kien kisser tazza meta raħħa titkellem arġiel oħra. Il-mara qalet lill-qorti li l-akkużat ftaħar li kien relatat ma' Ian Borch li dak iż-żmien kien Ministru tat-Trasport u li kellu saħħa kbira fl-awtorità, għalkemm il-Ministru innifsu qed jiddistanza ruħu minn dan il-każ. Mikallef sussegwentament ġie promoss u allokat karozza tal-kumpanija. Ħamrunis ta' 35 sena nstab ħatim il-Maġistrat Rachel Montebello li ħepp u għeddet lill-eks sieħba tiegħu fejn fost oħrajn qalilha li kien se jħanxrilha għonqa. Madankollu l-qorti qiset il-fatt li l-mara marret għalih ma' sieħeb il-ġdid tagħha fejn dawn ħebbew għalih, indikazzjoni ċara li ma beżgħetx minnu. Għalhekk huwa ġie multat biss 58 euro għaliex dak li għamel kien biex jiddefendi lilu nnifsu mill-aggressjoni. Il-mara qalet fil-qorti li hija damet f'relazzjoni mal-akkużat għal madwar 7 snin u għandhom 3 tuliet. Skonti dakinhar tal-inċident ċemplilha biex imur jiġbor xi ħwejjeġ għax l-għada kellu l-qorti u fil-għaxija batithomlu isfel bil-lift. Aktar tard permezz ta' telefonata għalilha li kien se jħanxrilha għonqa u għon is-sieħeb tagħha. Il-Maġistrat Montebello qalet li huwa ovvju mix-xhieda tal-akkużat u tal-eks sieħba li bejniethom hemm antagoniżmu qawwi, aktarx xprunat mill-fatt li hija bdiet l-relazzjoni ma' raġel ieħor. Il-qorti nnotat li l-mara u s-sieħeb tagħha kontradixxew lil xulxin u osservat li ma tresqet ebda prova li l-mara qalet daqqa ta' ħadida fuq dara.